Iż-żaża għandhom jiddiskutu l-isfidi attwali fosthom fin-negozju fl-iżvilupp u fit-teknoloġiji diġitali fost l-oħrajn. Dan kien wara l-51 sessjoni internazzjonali tal-Model European Union li din id-darba nżammet f'pajjiżna. It-tema trattati rizoluzzjonijiet riżoluzzjonijiet ta' żaża u kif dawn iwaslu għas-soluzzjonijiet Ewropej. F'dan il-kuntest il-Presidenta Malta George Vella għalli dawn it-temi u oħrajn jiprovdu opportunità unika għal-idejat differenti fil-konfronta tal sfidi li l-Europa jtħabba t maħħom fl-aħħar snin. Ziet li rispet lejn id-dinjità umana, il-libertà u l-ugwaljanza u maftit mill valuri fundamentali rilevanti għal-mod kif l-Unjoni Ewropea tiħu d-deċiżjonijiet. Minnaħa tiegħu iċ-Chairperson tal-MP Board Gottfried Öhl għal li l-Unjoni Ewropea dejjem kienet proattiva. Minnaħa l-oħra rimarka kemm weħfef li wieħed juża l-medja jew referendum kontra l-Unjoni Ewropea milli favur. Tkellmu ukoll is-Segretarju Parlamentari Klifting Grima kif kol Mirjim Teuma, il-kap eżekuttiv ta' Aġenzija Zazax. B'din tal-aħħar appellat li Zazax prezenti biex ma jahzbux li l-avvenimenti li seħħew qabel 30 sena ilu jiġifieri qabel it tal-komunizmu ma jistgħu jerġgħu jseħħu. Fil-waqt li appellatilhom biex jozzu l-valuri li qed gawdu minnhom illum, tew ma fakret li anke żgħażagħ jistgħu jinfluenzaw il-mod kif jittieħdu d-deċiżjonijiet fl-Unjoni Ewropea.